Ġimgħa wara il-mewt tal-Isqof Silvestru Magro, Net News tkellem ma' waħda minn ħutu fl-istess triq fir-Rabat fejn hu kien twieled fl-1941. Carmen Farrugia li ddeskrivit lil huwa bħala bniedem ta' silenzju, kwiet ħafna, mistħi u umli, qasmet magħna mumenti li għadda minnhom huwa matul is-servizz tiegħu li ta' barra minn Malta. Meta kien vigarju apostoliku ta' Benghazi fl-2006 ġew attakkati l-komunitajiet insara wara li membru parlamentari Taljan ta' dak iż-żmien Roberto Calderoli kien der fuq it-television liebes flop karikatura tal-Profeta Muhammad b'wieħed mill-vittmi kien l-Isqof innifsu. Ħarqu diversi knejjes fl-Afrika, waħda minnhom kienet tiegħu u kellu joħroġ għaliex il-Knisja ma kienetx abitabbli, però sab ħafna għajnuna anki minn Malta. Spjegatilna wkoll kemm il-ħajja f'Benghazi ma kienitx faċli tant illi dan kien ukoll jwassal għal inqas komunikazzjoni mal-familja tiegħu hawn Malta. Biex jikkomunika kien ukoll jitla' fuq il-bejt u ma komplix nikkomunikaw daqshekk għaliex kien jibża li jkun target għax huma kienu jaħsbu, is-soldati jaħsbu li forsi qed jagħmel xi ħaġa li mhux suppost, allura ma kienx is-sogra jitla' fuq il-bejt. L-Isqof Silvestru jibqa' magħruf għal meta kien għażel li jibqa' mal-poplu Libjan fl-iktar żminijiet diffiċli u perikolużi u Carmen Farrugia qaltilna għaliex kien iddeċieda li jibqa' hemmhekk. Darba lili qalli kieku inti qiegħed fiċ-ċirkostanzi tiegħi titla' għall-familja tiegħek għalli din il-komunità Kattolika li hawn hawnhekk li qed nieħu ħsieb hija l-familja tiegħi. Oħt l-Isqof li l-motto tal-episkopat tiegħu kien qalb ta' Ġesu nittama fik qasmet magħna wkoll kif qatta l-aħħar mumenti tiegħu madwar il-familja tiegħu. Kifex fi-skit, miet ukoll fi-skit għax xejn ma qal. Qisu bħal meta tintefa' xema. Minkejja li kien għamel numru ta' snin li lin minn pajjiżna, l-Isqof kien jiġi Malta darba fil-ġimgħa tal-festa ta' San Giuseppe u darba oħra xahar fis-sajf li matul dan il-perjodu dejjem kien jagħmel xogħol volontarju. Ta' 75 sena u mbagħad meta hu kellu jirtira dejjem baqa' jżur l-anzjani li ma jistgħux joħorġu minn djarhom.